Wara li ħareġ fil-beraħ il-każ dwar il-ħatra ta' konsulenti fil-qasam tas-saħħa li ma kellhomx il-kwalifiki neċessarji, Gonzi PN fis-sigħat li għaddew ipprova jħammeġ lil Franco Merċieqa, membru wieħed f'bord wieħed minn erba' illi għażlu lil dawn il-konsulenti u dan għaliex Merċieqa huwa kandidat Laburista. Madankollu f'dikjarazzjoni ppubblikata mill-Partit Laburista, Franco Merċieqa qal li huwa kien wissa lil bord illi tiegħu kien membru illi wieħed mill-kandidati li trasqu qudiemu ma kienx fir-reġistru tal-ispeċjalisti. Jien għad niftakar ċar li qabel ma bdejna l-interview għamilt ġibet l-attenzjoni li chairman li wieħed mill-kandidati li kellna biex nintervjujaw ma kienx eligibbli għax ma kienx fuq il-reġistru ta' speċjalisti. Però chairman qal li l-lista tal-candidate ma kienx jagħmilha hu, imma kienet issir mill-PSC u għalhekk aħna kellna obbligu li nagħmluhom l-interview kollha kemm huma. U hekk għamilna. Il-Partit Laburista qal li dan kollu jikkonferma li r-responsabilità ħarija ta' dan l-iskandlu taqa' fuq il-Ministru Joe Cassar illi mexxa sistema li waslet biex tgħaddi ismijiet ta' nies quddiem diversi bordijiet illi ma kinux kwalifikati għal speċjalisti. Il-Partit Laburista żied li l-Ministru Cassar irid inessi wkoll illi wieħed mill-ispeċjalisti illi jintgħażlu mingħajr il-kwalifiki neċessarji huwa r-raġel tat-tifla tal-Ministru Dolores Cristina.